Il-kanċer tas-sider huwa t-tieni l-iktar kanċer komuni, però iktar għarfien dwar is-sintomi jista' jwassal għal rata ogħla ta' fejqan. Kien għalhekk li nsibt wara nofsinhar il-Fondazzjoni Action for Breast Cancer organizzat attività fil-pjazza ta' Buġibba li fiha tqajmet iżjed kuxjenza dwar il-kanċer tas-sider. Hija event tal-familja kollha fejn għandna diversi regali fosthom il-ġimmet li qed nagħtu l kulħadd b'xejn minħabba li nixtiequ li nippromovu l-attività fiżika qegħdin f'post fejn hawn il-baħar diġà qed naraw anke n-nies li baqgħu jgħumu so dik hija xi ħaġa tajba ħafna biex inkomplu nippromovu li l-eżerċizzju iżommna bot mill-Mart serju speċjalment. Din l-attività bdiet b'sezzjoni ta' Pilates fejn nisa ta' kull età minn tfal sa' adulti ħadu sehem. Sussekwentament l-attività komplit b'diskussjoni li saret bil-parteċipazzjoni ta' tobba li għadmu viċin tal-pazjenti li għandhom il-kanċer tas-sider. Fil-pjazza waqt din l-attività kien hemm ukoll attivitajiet oħra għat-tfal fosthom face painting kif ukoll promozzjoni għad-donazzjonijiet tad-demm. Il-kap eżekuttiv ta' Action for Breast Cancer Foundation, Esther Sant, spjegat li din il-fondazzjoni għadha kmordnat żewġ magni ġodda grazzi għad-donazzjonijiet tan-nies. Qed ngħid li investejna għaliex huwa verament investiment għaliex dawn il-magni ħajservu biex pazjenti li jkunu jieħdu il-kimoterapija ġewwa s-samok jilbsu dawn il-qishom kappun jilbsuh skont ir-regoli u kif suppost, kif jirrekjedu skont il-manuals tal-magna sabiex kemm jista' jkun ma jaqalhomx xarhom minħabba il-tossiċità tal-kimoterapi. Allura qed nistennewhom jaslu Alla jrid fl-aħħar tax-xahar, ikollna training in-house Alla jrid u jkunu jistgħu jibdew jintużaw. Għal-ħabta tas-satejn dawk preżenti fil-pjazza ta' Buġibba imxew saż-żona tal-akwarium. Preżenti għal din l-attività kien hemm ukoll il-whip tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjar u x-Shadow Minister Claudette Buttigieg.